It-turġien li jilqgħu il-viżitaturi tal-belt issemmew għal żewġ qaddisin li għandhom rabta kbira mal-belt innifisha. Taraġġ minnhom issemma l San George Prekam li twielet il-belt u ġie deskritt mis-Segretarju Ġenerali tal-Għaqda tal-Mużew Ruben Paċ bħala wild li għamel ġieħ lill-belt. Is-Sur Paċ qal li x-xewqa tiegħu hi li turisti jistaqsu min hu dan il-qaddis u sostna li kull tarġa tissimbolizza l-mixja lejn il-quċċata tal-ħajja nisranija. It-taraġġ ieħor issemma l-Papa Piju V li kien katalista kbir għall-bini tal-belt tant li fitri lil Gran Mastru Jean de la Valette kien jitlob biex jikkonvinċi lil kavallieri sabiex jibqgħu Malta u ħeġġu biex jibda l-bini tal-belt il-ġdida. Papa Piju V bat somma kif ukoll lill-arkitett Francesco Lapparelli sabiex jaħdem id fit mal-Gran Mastru. Bħala s-sindku tal-Belt Kapitali, Alexei Dingli fisser l-avveniment bħala wieħed importanti u sostna li ż-żewġ qaddisin għandhom relazzjoni intima ħafna mal-Belt Valletta. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.